il-bollettin mediku tal-COVID biex naraw x'inhija s-sitwazzjoni hawn Malta. Nibdew b'aħbar ħażina fejn propju matul dan il-lejl kellna 17 il-mewt ta' persuna anzjana ta' 91 sena li din kienet ittestjat pożittiva fis-26 ta' Awwissu u daħlet l-isptar fis-6 ta' Settembru u mietet matul dan il-lejl. Nagħtu kondoljanzi lill-familja kollha u nirringrazzjaw l-istaff mediku kollu tal-isptar tal-kura ta' din il-persuna meta kienet qiegħda fl-isptar tagħna. Is-sitwazzjoni qiegħda li mill-testijiet li għamilna l-bieraħ propju għamilna 2632 irriżultaw 39 każ pożittiv ġdid. B'hekk issa it-total ta' każijiet huwa ta' 2634. Bħala recoveries kellna 18 persuna li kellu recovery u bħala total recoveries għandna 1996. U allura tneħħi il-cases li għandna attivi huma ta' 621. Sa issa nfakkarkom li għamilna 226,330 tests. Bħalma wkoll dejjem naraw huwa x'inhi s-sitwazzjoni fl-isptarijiet tagħna u l-andament ta' dawn il-pazjenti kif qegħdin imorru bħala sitwazzjoni klinika tagħhom kien ħarsu bħalissa x'għandna preżentament fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei għandna 9 persuni, f'wards oħrajn għandna 10 persuni u l-ITU għandna 2 persuni. Mbagħad Sptar Boffa għandna 10 persuni u St. Thomas għandna 12 persuna. Palma rajna wkoll il-total ta' każijiet kien qiegħed dejjem jiżdied u issa fit-tieni wave li qegħdin fiha wkoll bqajna n-numru ta' każijiet dejjem jiżdiedu. U anke jekk tħares lejn l-average ta' dawn il-każijiet, hemmhekk għandna li kellna dik il-peak u issa rġajna bdejna tilajn il-fuq bil-peak oħra li huwa simili ħafna ta' x'qed jiġri f'ħafna pajjiżi oħrajn Ewropej ukoll. U hawnhekk inħarsu lejn dak li ngħidu l-7-day moving average għaliex nafu speċjalment għal Malta huwa importanti ħafna li nħarsu lejn l-average għaliex peress li l-popolazzjoni tagħna hija żgħira u allura n-numri tagħna ivarjaw ħafna u l-impatt tagħhom ikun kbir, allura rridu nkunu qegħdin inħarsu lejn l-average anke meta aħna nkunu qegħdin naraw il-miżuri li aħna nkunu qegħdin nieħdu u kif huma jkunu qegħdin jaħdmu. Punt importanti li dejjem insemmu huwa minn fejn ikunu ġejjin il-każijiet li inti tara kemm ikollok każijiet li huma sporadiċi li b'għid ieħor bħalissa qegħdin naraw li jkollna 70% minn dawk il-każijiet li aħna jkollna li jkunu każijiet li aħna nkun qegħdin naħdmu mbagħad għandek il-każijiet li huma relatati ta' clusters fejn il-clusters importanti ħafna li nħarsu propju minn fejn huma ġejjin dawn il-clusters. Bħalma konna naraw fil-bidu kon qegħdin naraw ta' dil-wave li kien hemm ħafna clusters li huma relatati ma' postijiet ta' entertainment. Però bil-miżuri li ttieħdu kemm fuq mass events li ma kellhomx isiru kif ukoll li aħna rajna li kun hemm kontrolli stretti anka f'postijiet ta' entertainment, anka meta jkun hemm events irid ikun hemm risk assessment u anka li ma jsirux events ta' nies bil-wifqa biex kemm nistgħu nillimitaw it-trasmissjoni minn persuna għall-oħra. Ix-xejra ta' dawn il-clusters inbidlet f'dawn l-aħħar ġimgħat u qegħdin naraw li l-maġġor parti tal-clusters li qed ikollna għandna dak il-cluster li rajna fejn għandna numru ta' clusters fid-djar tal-anzjani li għalina huwa importanti ħafna u għalhekk ħadna l-miżuri immedjati biex nikkontrollawhom għaliex hawnhekk għandna l-ikbar popolazzjoni tagħna li iktar huma jista' jkunu qegħdin f'riskju ta' komplikazzjonijiet. Infatti f'dan l-aħħar ġimgħa rajna li kellna 117 new cases li huma relatati ma' djar tal-anzjani. Dawn jinkludu kemm residenti
imma wkoll jinkludu l-istaff. Infakkarkom li waħda mill-miżuri li ħadna mill-bidunet fid-djar tal-anzjani kienet li aħna konna qegħdin nagħmlu testijiet regolari ħafna kemm fuq ir-residenti kif ukoll fuq l-istaff. U meta aħna bdejna nsibu xi każijiet f'xi residenza, aħna komplejna saħħaħna iktar l-testjar f'dawn id-djar. Infatti, bħalissa fir-residenza ta' San Giuseppe fejn għandna numru ta' każijiet, hemmhekk qegħdin nirrepetu t-testijiet kull 3 ijiem ħalli aħna dejjem naraw il-każijiet kif ikunu sejrin u propju wkoll naraw in-numri li meta jibdew issib inqas tibda tara kif inti qed tikkontrolla dawn l-outbreaks dawn id-djar tal-anzjani. Mbagħad kellna wkoll bqajna dejjin bin-numru ta' clusters li huma relatati ma' familja. Infatti kellna 71 persuna li kien f'din l-aħħar ġimgħa relatat ma' clusters fil-familji. Ftakru li aħna meta jkollna każ dejjem nagħmlu testijiet lil dawk in-nies li jgħixu fl-istess dar jew kellhom kuntatt magħhom ħalli aħna dejjem naraw dak ngħidulhom l-epilinks fejn huma jkollhom kuntatt ma' persuni oħra. U anka din naraw li l-każijiet ta' gatherings, speċjalment jkunu gatherings ta' familji wkoll, kellna 4 każijiet dal-aħħar. Workplace propju dil-ġimgħa kull ma kellna 4 każijiet li għadna li kienu ma' clusters oħrajn. U allura hemmhekk tibda tara wkoll li bil-miżuri jkun qed jittieħdu jista' jkun li qed ikun hemm iktar kontroll f'dawn il-postijiet anke ħriġna linji gwida iktar aġġornati propju l-ġimgħa l-oħra biex inkomplu ngħinu lil postijiet tax-xogħol. Però l-enfasi għandu jibqa' wkoll biex fuq il-post tax-xogħol għandna nieħdu il-miżuri kollha meħtieġa, inkluż fejn jista' jsir xogħol xorta jibqa' dej anke mid-dar, hemmhekk ukoll ikun aħjar għaliex inti n-nies ikun jistgħu jkunu inqas kuntatt ma' xulxin. U anke ma fejn inti għandek postijiet fejn in-nies iridu jkunu fil-post, f'uffiċini hemm miżuri li jistgħu jittieħdu u anke l-użu tal-maskri propju fl-uffiċini u anke d-distanza soċjali u l-ħasil tal-idejn huma importanti ħafna bħal f'kwalinkwa post ieħor. L-appelli tagħna dejjem jibqgħu li meta inti għandek każijiet li huma pożittivi, importanti li dawn il-każijiet pożittivi dejjem jiżolaw lilhom infushom. Anke jekk inti għandek familja li dawn ma jistgħux jagħmlu mod ieħor ħejbqgħu fl-istess dar, importanti li l-każ pożittiv kemm jista' jkun jiżola lilu nnifsu li jażel li jkollu l-kamra tas-sodda għalih fejn ikun qiegħed, jekk jista' jkun ikollu l-kamra tal-banju għalih ukoll, jekk ma jkunx jista' jkun importanti li jsir it-tindif sew. Messaġġ importanti ħafna wkoll huwa jekk inti għandek persuna ġadar li huwa pożittiv, importanti li ħadd ma jmur iktar fid-dar għaliex ġieli kellna ċirkostanzi fejn ikun hemm nies li jmorru propju jew biex jgħinuhom, però dan hemmhekk tkun qed tesponi riskju. Nistgħu ngħinu lil dawn il-persuni pereżempju b'xi xirjiet li dawn tista' tħallihom wara l-bieb u mbagħad jittieħdu u mhux jidħlu persuni oħrajn ġodda ġaddar għaliex hemmhekk tkun qed tesponi nies ġodda għal riskju. Importanti li dan il-messaġġ għal dawk in-nies li għandna pożittivi dejjem jittieħed ħalli dek ma nisponux iktar nies. Għandna wkoll il-każi attivi bħalma qegħdin naraw ukoll kellna mument fejn telgħu il fuq u mbagħad niżlu issa erġajna qegħdin invarjaw li jinżlu jitilgħu skont in-numru ta' każijiet li jkollna pożittivi wkoll. Bħala sitwazzjoni f'Għawdex bħalissa qegħdin naraw li għandna 20 każ li huwa attiv li huma għandhom ir-residenza tagħhom bħala Għawdex. Xi sitwazzjoni fuq il-każijiet ta' eqtajiet u anke bħala jkun biex nista' jew irġiel aħna qegħdin naraw fejn anke b'impatt li kellna fuq in-numru ta' nies u każi pożittivi li kellna fid-djar tal-anzjani issa dak ix-xift li bdejna fil-anzjani fil-bidunet qegħdin naraw li issa kiber ħafna propju għaliex għandna numru ta' anzjani li qegħdin jiġu affettwati. U hawnhekk qegħdin taraw il-bidla li kellna propju mill-ġimgħa ta' qabel fejn issa n-numru ta' każijiet fiktar etajiet avvanzati iżjed qiegħed jiżdied. U anke jekk tieħu l-average age li qed ikollna f'dan l-aħħar ġimgħa, issa l-average age huwa ta' 50.6. Għajna dejjem bit-testjar tagħna qegħdin insaħħu lit-testjar fil-komunità, l-appelli jibqgħu għal dawk il-każijiet li huma pożittivi biex
iċemplunna fuq il-111 biex nkun nistgħu nagħmlu t-testijiet. U dawk in-nies li għandhom simptomatiċi huwa importanti ħafna li iċemplu huma ħalli nkun nistgħu nagħmluhom it-test. Il-test u sakemm joħroġ ir-riżultat u sakemm ikollna għandkom is-sintomi, importanti li dejjem tibqgħu id-dar għaliex anke jekk mhuwiex COVID li ma noħorġu kwalinkwa mikrobi oħrajn li konna madwarna. Koll aħna fawdex għandna l-ħabta għandna koll qegħdin komplu nagħmlu lit-testjar u nresu iktar. Nfakkarkom fil-miżura ta' social distancing fejn importanti li mass events m'għandhomx isiru bħalissa bit-trasmissjoni li għandna importanti li nevitaw gatherings u għalhekk hemm dik il-liġi ta' li ma jistgħux ikunu iktar minn 15-il persuna flimkien ma' xulxin, jekk nistgħu naqsu anka dan in-numru iktar aħjar, kull wieħed minna huwa responsabbli li kemm jista' jevita li jkun qrib ta' persuni oħrajn. U stand-up events importanti li ma jsirux għaliex meta inti għandek stand-up events hemmhekk għandek iktar ċans ta' nies li jitħaltu propju ma' xulxin. L-użu tal-maskri qed ikompli jiġi enfasizzat ukoll mill-laqda dinija tas-saħħa li hemm il-liġi vera fejn inti għandek numru ta' postijiet fejn huwa obbligatorju li jintużaw il-maskri, però l-appell tagħna minnaħa saħħa pubblika huwa li l-maskri kemm jista' jkun jistgħu jintużaw kullimkien. La darba toħroġ mid-dar, importanti li inti tilbes il-maskra. Ħalli jekk aħna jkollna nies li għadhom ma jafux li huma pożittivi, tajjeb li aħna nkunu nistgħu nevitaw il-firxa. La darba hemm l-evidenza, aħna din l-evidenza qegħdin nużawha u nagħmluhom dejjem rakkomandazzjonijiet għalikom. L-importanza wkoll li aħna nkomplu nevitaw li jkollna nies li ġejjin pożittivi minn barra minn Malta u għalhekk aħna ikklassifikajna dawk il-pajjiżi li l-iktar ikunu friskju għaliex għandhom positivity rate li hija iktar għolja u propju aħna nevalwaw kull ġimgħa x'inhi s-sitwazzjoni f'dawn il-pajjiżi. U din il-ġimgħa mill-lejla ġifier mhux se jkun hemm bidla għaliex is-sitwazzjoni baqgħet stabbli fil-pajjiżi u ma kien hemm l-ebda pajjiż ieħor li żdied tant li jinqabad fl-Amber Classification tagħna. Allura dil-ġimgħa li ġejja ħanibqgħu bl-istess pajjiżi li huma Amber fejn għandna Rumanija, Spanja propju dak li ġej minn Barcellona, Girona u Madrid, Czech Republic, Tunizija u Franza propju minn Pariġi u Marse, importanti li dawn iġibu test ta' PCR li huwa negattiv magħhom. Aħna qegħdin nagħmlu l-testjar fil-propju l-ajruport tagħna u sa issa minn meta bdejna mit-22 ta' Awwissu għamilna 456 tests propju random fl-ajruport u minn hawnhekk sibna 11 il-każ li huwa pożittiv. Nfakkarkom fil-miżuri ta' prevenzjoni, ta' social distancing, maskri, hand hygiene u protezzjoni tan-nies li huma vulnerabbli. Protezzjoni li qed jittieħdu miżuri ħedhom fid-djar tal-anzjani, imma anke dawk l-anzjani u nies oħra li huma vulnerabbli li qegħdin fil-komunità importanti li jieħdu l-miżuri kollha meħtieġa u jażlu huma anke fuq linji gwida fejn hu l-iktar postijiet li huwa safe biex huma jkun jistgħu imorru. U nappella wkoll lil nies oħrajn li jmorru iżuru lil nies anzjani raba tagħhom, importanti li jekk dawn ikunu qegħdin jieħdu xi riskju, importanti ma jersqux lejn l-anzjani għaliex huwa faċli ħafna li jistgħu jgħadduh lilhom. U anke jekk ħammorru nżuru lill-anzjani, importanti l-użu tal-maskri minnaħa kemm min imur iżur l-anzjani u anke lill-anzjani infushom waqt li qegħdin għandhom u anke nżommu d-distanza soċjali u jekk nistgħu niltaqgħu barra f'xi gallerija jew f'xi bitħa tant l-aħjar għaliex hemmhekk ikun hemm inqas trasmissjoni. Nappellaw jekk nies li jiżviluppaw is-sintomi jkellmuna ħalli nkun nistgħu intuhom il-pariri x'għandkom tagħmlu u nibbukjawlkom test biex minn hemmhekk naraw x'inhija l-pożizzjoni. Importanti wkoll naqbdu fuq l-issue tal-contact tracing. Din kienet miżura saħħitha min-naħa tagħna li aħna anke skont ir-rakkomandazzjonijiet ta' kwalinkwa mart infettiv li bħal dan propju COVID meta inti għandek persuna li huwa pożittiva, importanti li inti ssib min kienu dawk in-nies li kienu f'kuntatt magħhom. Aħna għandna tim
li jieħu ħsieb il-contact tracing li dawn jagħmlu assessment tal-każ u kemm kellu kuntatt ma' nies oħrajn u mbagħad inkellmu l dawn in-nies ħalli nevalwaw il-kuntatt tagħhom u fejn ikun hemm riskju hemmhekk dawn in-nies ikunu qegħdin joqogħdu f'kwarantina imma wkoll naraw li jekk huma jiżviluppaw sintomi nkun nistgħu qegħdin aħna wkoll nittestjawhom biex propju naraw mhix pożittivi wkoll. U anka nofru test anka l dawk li propju jibqgħu mingħajr sintomi xejn. Bekk aħna nkunu qegħdin naqdu iktar u naqbdu iktar il-każijiet li jistgħu joħorġu pożittivi f'waqt li inti kun qiegħed ukoll tipproteġi lil ħaddieħor. Bħalma tħabbar ukoll dalgħodu aħna issa ħankomplu nsaħħu dan il-contact tracing xi ħaġa li bdejna naħdmu fuqha xhur ilu flimkien ukoll ma' pajjiżi oħrajn biex aħna nkunu maqudin flimkien pajjiżi oħrajn Ewropej li flimkien konna qed naħdmu fuq din il-contact tracing app biex propju hemmhekk nkun nistgħu nsaħħu iktar il-contact tracing. Din hija l-COVID Alert Malta, li iktar informazzjoni nistgħu nsibuha fuq il-website ukoll covidalert.gov.mt u din għandha vantaġġi għaliex hawnhekk din qiegħda tagħmel tikkumplementa dak il-contact tracing team li għandna ta' nies fiżiku li qegħdin iċemplu lin-nies imma niġu f'sitwazzjonijiet fejn inti jkollok persuna li ħafna drabi jkun diffiċli li jkun qed jiftakar jew ma jkunx jaf eżatti kemm kellu kuntatt ma' persuni oħrajn. Importanti li din l-app 15 minuta. Għaliex dan huwa wieħed prinċipali ta' exposure għal persuna li huwa pożittiv. U allura meta aħna ikonna din l-app installata fuq il-mobiles tagħna, persuna ikun qiegħed hemmhekk ikollu jisu rendi kont ta' dawk in-nies li kienu f'kuntatt miegħu f'dawn il-klassifika ta' kriterji li għandna. Importanti nifhmu li din l-app hija kompletament anonima. Jiġifieri il-mobile tiegħi li installajt l-app fuq u jiena ħajkun qed jibgħat dawn il-codes u jkun qiegħed mobile jaraf lil mobile ieħor. Mhux se jkun hemm l-ebda ismijiet ta' ħadd, ġifieri infatti meta tiddownloadja la ħadd daħħal dettalji tiegħek, la ħadd daħħal email xejn. Huma biss il-mobiles li jarfu lil xulxin biex imbagħad dan ikun hemm memorja ta' x'kuntatti kien hemm ta' persuni ma' xulxin bħala il-mobiles infushom, jekk eventwalment persuna joħroġ imbagħad pożittiv, min-naħa tal-case management tagħna ħajkun qed jingħatalu code ħalli jekk hu kellu l-app installata u stess idaħħal dan il-code ġal-app u minn hemmhekk imbagħad jitilqu awtomatikament messaġġi lil mobile phones ta' dawk in-nies li kienu f'kuntatt ma' dan il-persuna f'dawn il-kriterji li kellna. Bħalma qed ngħid jiġifieri persuni ħajirċievu mbagħad dan il-messaġġ mhux se jkunu jafu min kien il-persuna li propju kien pożittiv, imma u hemmhekk ħajkun qiegħed jirċievi dan l-alert u li jrid jagħmel huwa li jċempel il-111 biex hemmhekk nkun nistgħu nigwidawh. Għaliex hemmhekk dan huwa vantaġġ ieħor biex aħna nkomplu nsaħħu l-contact tracing għal dawk is-sitwazzjonijiet fejn persuni ma kienx jaf. Importanti li jekk jiżviluppaw is-sintomi matul il-perjodu ta' 14 ġurnata wara li nirċievu il-messaġġ li kien hemm l-exposure, persuna importanti li jimmonitorja għal ċertu sintomi u jkun jista' wkoll jiġi ttestjat ħalli aħna jekk dan joħroġ pożittiv u mbagħad inkun nistgħu iżjed ikollna kontroll ta' dawn il-każijiet. Hemm benefiċċji kbar fiha din għaliex huwa fast ħafna li inti taqbadhom kmieni u anke tnaqqas iċ-chances li jkun hemm firxa matul il-pajjiż kollu wkoll. U bħal medna ħafna drabi nies qabli ma jiftakrux li seta' kellhom kuntatt ma' persuni oħrajn u permezz ta' din l-app tkun qiegħed issaħħaħ ukoll din is-sitwazzjoni. Dejjem hija volontarja, privatezza kbira ħafna u ħdimnija wkoll
bir-regoli kollha tal-GDPR għaliex aħna hemmhekk mu qed inżommu l-ebda informazzjoni dwar il-persuni infushom. Fakkar li u nirringrazzja wkoll din dal-proġett inħadem mill-Ministeru tas-Saħħa, propju l-Public Health COVID Response Team, il-Malta Information Technology Agency u l-Malta Digital Innovation Authority. Nixtieq ukoll hija li hawnhekk qegħdin taraw propju kif tiddownloadja din l-app fejn jekk għandek Android phone, tajjeb, ħatmur fil-Google Play Store, tajjeb, tidħol fil-Google Play Store tfittex COVID Alert Malta u minn hemmhekk tkun tista' tiddownloadja app. Jiġifieri hija sempliċi ħafna bħalma propju qegħdin taraw dan il-video biex tinstalla din l-applikazzjoni bħalma ninstallaw apps oħrajn. U importanti li kull min qed isegwina nappellakom jekk intom għandkom smartphone, importanti li jkun smartphone, jekk hu Android irid tkun Android version 6 biex kun tistgħu tinstallaw din l-app propju pruvawa issa ħalli bekk intom minn issa stess kunu qegħdin tieħdu ir-rendi kont ta' ma' min intom stajtu iltqajtu. U nappellalkom biex intom ukoll tħeġġu lil familjari tagħkom kollha wkoll li kulħadd jiddownloadja għaliex iżjed ma jkollna nies li jiddownloadjaw din l-app, hemmhekk aħna iżjed ikollna ċans li nkunu nafu vera jekk kienx hemm iktar kuntatti ħalli inti tipproteġi lilek innifsek u l dawk ta' madwarek. Simili wkoll għall-iPhone li bħalma qegħdin taraw hawnhekk huwa faċli ħafna, tmur fl-App Store u hemmhekk tfittex COVID Alert Malta u hemmhekk tniżillu id-download u dan malar jinstalla mhux ħajjieħu ħafna mill-memorja tal-mobile tiegħek, jiġifieri toqgħodx tinkwieta anqas għal battery u kemm ħajjieħu memorja fil-mobile phone u nappellalkom biex tinstallawha. Importanti li l-iPhone irid tkun iOS version 13.5 jew inkella above biex hekk ikun jista' propju jissapportja din l-application. Importanti nappella biex niddownloadjawha ħalli hekk intkom nkun nistgħu iżjed ikollna nies fil-popolazzjoni li għandhom din l-app ħalli bekk iżjed insaħħu din il-proġett u nkun nistgħu insaħħu iktar il-contact tracing tagħna. Would like to pass a message in English to our English-speaking community. Unfortunately, during this night we had our 17th death of a 91-year-old person who was tested positive on the 26th of August. She was admitted to infectious diseases unit on the 6th of September and passed away during this night. Condolences to the family. From 2,632 tests we did yesterday, we had 39 positive cases, so the total positive cases is 2,634. We also had 18 recoveries, so this has a recovery, total number of recoveries is 1,996, and the total number of active cases is 621. Since the beginning, we have done 226,330 tests. We have also today actually launched an application which is COVID Malta Alert, which is an application which will augment the contact tracing process in Malta. It will not replace the physical contact tracing, however, this is an application which is also used in many other countries, which will enhance contact tracing. And this has benefits because it will actually identify exposures for those persons who wouldn't even know that they had been close contact, and also for those people who may not remember that they had close contacts with other people. It is very easy to install, so you can install it either on your Android phone or your iPhone, and it is very easily installed by going through your Google and your App Store so that you can actually install it. I appeal to everyone to install this app so that your phone can take records of whom you have been in contact in terms of my mobile phones. It will not gather any
private information. It will not collect any information about persons. However, the mobiles will be sending codes to each other, and if a positive person is identified, we will give you a code to enter the phone, and then the phone itself will send messages to those people who would have been in contact with you in close proximity of less than 2 meters for at least 15 minutes. So those people will then, when they receive this alert on their app that they would have installed, will call 111 so that we will be guiding you to whether it's important to be tested, especially if you have symptoms. Like this, we will continue to enhance our contact tracing. Our appeal is that we continue to observe measures of social distancing, importance of use of masks, and also hand hygiene. And if you are symptomatic, call us on 111 so that we will be able to test you. Thank you. Julia Margaret from Malta Independent. Professor Gauci, I have 3 questions, please. Firstly, what are the conditions of those patients in ITU and the infectious disease unit? Secondly, at the beginning of the pandemic, when the number of active cases was much lower than what it is today, health authorities had closed all elderly people's homes, and the staff and health workers would even stay at the home or else have a sort of monthly shift, so as to reduce the risk of transmission. Today, now the numbers are much higher, as we're seeing also in elderly people's homes. Why are we not starting these monthly shifts or health workers and staff staying with the elderly people? And the last question, please, is as health superintendent, what is your opinion regarding the recent statements released by the 2 teachers' unions who believe that the reopening of schools should be postponed? Don't you believe that starting schools will increase clusters, such as like the family cluster, which is already very large, and that of the work cluster? Thank you. Okay. So, thank you very much. As palmedna l-ITU għanna żewġ persuni, hemmhekk għandna persuna ta' 86 u persuna ta' 71, u dawn qegħdin propju jieħdu is-support bil-ventilator u ovvja s-sitwazzjoni tagħhom mhijiex stabbli. Fir-rigward ta' djar tal-anzjani, bħalma konna qegħdin naraw, fl-ewwel wave kellna żewġ modelli li kienu qegħdin jintużaw fid-djar tal-anzjani. Kellna ċertu djar tal-anzjani li marru bħalma spjegajt inti f'dak li ngħidulu lockdown fejn inti kellek kemm l-anzjani u kif ukoll in-nies li jaħdmu mal-anzjani, kemm il-carers, healthcare workers u l-oħrajn, li dawn kienu propju qegħdin jgħixu f'dawn id-djar infushom. Allura ma kien hemm x'nies li qegħdin jidħlu joħorġu, però hemmhekk kien hemm bidla fix-shift kull ftit ġimgħat. F'dak il-modell hemmhekk ħadem, però kien hemm djar ukoll li kien qed ikollhom ma kienux qegħdin forma ta' lockdown fejn kien hemm il-carers u anka il-healthcare workers li kienu qegħdin imorru d-dar xorta. U hemmhekk ħadmet ukoll dak il-modell. Għaliex? Għaliex l-iktar ħaġa importanti hija fejn inti ikollok l-infection control procedures. Fejn inti għandek il-carers kollha, healthcare workers kollha u n-nies kollha li jaħdmu f'dawn id-djar tal-anzjani u f'institutions oħrajn, importanti li jinżammu protokolli stretti ħafna ta' infection control u l-użu tal-PPE. Bħalma taraw, hemmhekk ukoll meta kien hemm dawn stringent control, infection control measures, ħadmet fejn ma jkunx hemm każijiet. Però meta jkun hemm break f'infection control procedure, hemmhekk minn persuna waħda jista' tinfirex magħhom kollha. U iżel ma ħajkollna homes li huma kbar iktar fihom residenzi, iktar hemmhekk hemm riskju li tista' tinfirex ma' iktar nies. U allura propju meta anka bdew dawn l-outbreaks dawn il-homes, aħna mill-ewwel ħadna lajnuna f'dawn il-homes bl-esperti tagħna ta' infection control biex ikun jistgħu jigwidawhom eżatti kif għandu jinħadem biex tikkontrolla s-sitwazzjoni. Importanti ħafna li l-carers u l-healthcare workers ikunu libsin il-PPE kif suppost, anka kif ineħħu l-PPE li jitnaqqas il-kuntatt bejn il-carers infushom
għaliex ukoll dan rajna li kien hemm carers u healthcare workers li wkoll kienu affettwati. U anke importanti ħafna li meta aħna għandna l-każijiet li huma pożittivi dawn jiġu iżolati għalihom u dawk li kellhom f'kuntatt ikunu iżolati għalihom ukoll u dawk li jkunu bla kuntatt u li huma negattivi wkoll ikunu qegħdin għalihom. Allura hemmhekk ħdimna fejn inti għandek dawn it-tlet gruppi ta' persuni li ikunu qegħdin iżolati sakemm ikollok in-nies il-pożittivi li jiġu recovered u dawk li jkunu nżammu f'kwarantina sakemm ikun għaddilhom il-ħin tal-kwarantina. Miżura importanti hija l-testjar tal-residenti kollha u tal-istaff. Ħalli jekk kif ikollok persuni li huma pożittivi anke jekk ma jkollhomx l-ebda sintomi, dawn mill-ewwel ikunu qegħdin iżolati ħalli tnaqqas il-firxa. Aħna qegħdin nagħtu dan il-support lid djar tal-anzjani biex ikun jistgħu jaħdmu propju b'modelli li huma bbażati fuq infection control. Fuq l-iskejjel, rajtu ilna naħdmu ħafna fuq l-iskejjel, qegħdin f'pożizzjoni fejn dal-waqt jasal iż-żmien li l-iskejjel jibdew ukoll, nifhmu kemm huwa importanti il-tagħlim għat-tfal u l-ħidma qiegħda ssir biex dejjem kemm nistgħu nikkontrollaw ir-rati fil-komunità għaliex inqas ma jkollok rati għolin fil-komunità, inqas għandek chances li jista' jkollok it-tfal jew inkella l-istaff li jkunu qegħdin fl-iskola biex huma jkunu qegħdin pożittivi u allura wkoll jista' jkun hemm il-każijiet. Anka permezz tal-linji gwida ħdimna fuq linji li huma wkoll gwidati mill-Laqda Dinja tas-Saħħa biex kemm tista' tnaqqas ir-riskju li jekk ikun hemm xi ħadd pożittiv ikun jista' jgħaddija lil ħadd ieħor. Bħal medna fil-bidu dawn huma mezzi ta' mitigazzjoni għaliex ir-riskju tkun fejn tkun qiegħed hemmhekk u qatt ma nistgħu nassiguraw li jkun hemm zero risk. Nsellimlek Prof. Gawċi Franċisko Tanja minn Net News. Xtaqt nibda jekk jogħġbok forsi tista' tgħidilna l-ammont totali bħalissa ta' migranti fiċ-ċentri magħluqa u miftuħa kemm hemm pożittivi jekk jogħġbok, kif ukoll dettalji tal-mara li sfortunatament ilfet ħajjitha matul il-lejl. Forsi tistax tgħidilna kienx parti minn xi cluster partikolari. Biex inkompli mad-domanda wkoll tal-kollega tiegħi semmejt dwar l-importanza tat-telework. Naf li għadek kemm inweġibt fuq l-iskejjel, taqbel li għandhom jibdow online u domanda tal-aħħar jekk jogħġbok il-Ministru Fern dal-għodu għalinna biex inwiġbuha lilek. Fl-isfond taż-żieda fil-każi sporadiċi, kif semmejt tajb inti anke xi 70%, taqbel li għandha tiġi introdotta emerġenza tas-saħħa pubblika? Grazzi ħafna. Fuq l-immigranti tajb ngħidu li dal-aħħar ġimgħa ma kenniex iktar każijiet pożittivi tal-immigranti, allura bqajna l-istess sitwazzjoni ta' numru ta' każijiet, però issa qegħdin naraw ukoll li minn dawn ukoll kien hemm minnhom li jkunu qegħdin ifiequ, jiġifieri it-total ta' każijiet li kien hemm oriġinarjament kellna l-Ister kellna 35 cases, il-Marsa 37 u Safi 1 case. Però minn dawn issa qed ikollna minnhom ukoll li qegħdin ikunu recovered. Fuq bħal medna l-iskejjel, aħna ħriġna linji gwida ta' kif b'bażi ta' evidenza għandu dejjem jitħaddem biex bekk aħna naraw kif l-aħjar tista' timmitiga r-riskju. U hemm diversi modelli kif tista' tħaddem ukoll dawn il-linji gwida fl-iskejjel li jista' jkollok diversi modalitajiet fejn ikun hemm tagħlim fil-kassi fejn jista' jkun hemm tagħlim online ukoll. U allura hemmhekk il-Ministeru tas-Saħħa tal-Edukazzjoni qiegħed jaħdem biex jara kif inhu l-aħjar ikun jista' jimplementa anke skont iċ-ċirkostanzi li qed ikollna. Tajb ngħidu li 70% ta' 70% tal-każijiet li qed ikollna huma relatati ma' clusters. U allura dan huwa importanti ħafna li qegħdin naraw li maġġor parti tal-klassijiet tagħna huma relatati wkoll ma' clusters li huma ma' xulxin. U allura aħna qegħdin naraw x'inhu huma l-aħjar mezzi li inti tagħmel biex inti tkun tista' tikkontrolla wkoll is-sitwazzjoni. Ħjeb ngħidu wkoll li anke fuq l-istat ta' emerġenza pubblika konna wkoll qegħdin naraw li bl-istat ta' emerġenza pubblika inti tkun qed tieħu ċertu miżuri li tagħti poteri oħrajn, però sa issa il-miżuri kollha li għamilna anke f'dan is-second wave hemmhekk aħna rajna li anke permezz tal-att tas-saħħa pubblika
irnexxilna noħorġu dawk il-miżuri kollha meħtieġa. Għawċi Trisha mill-1, apparti dawk iż-żewġ persuni li qegħdin l-ITU, x'inhi l-kundizzjoni tal-persuni l-oħra b'mod partikolari fid-djar tal-anzjani, ġifieri minn dak il-cluster li nstab li huma anzjani, il-kundizzjoni tagħhom u jekk dawn kellhom sintomi u nqabdu mill-proċess li jsir random testing. U kellna wkoll mistoqsija li xtaqitna nagħmlulek li jsegwi l-paġna tagħna. Skont dak li qed tajti bħalissa jidher li fis-sajf fi-child care centers u l-iskejjer kienu qed jintużaw ħafna affarijiet disposable li jintużaw darba u jintramew bħal pereżempju l-bowls tal-ikel. Jekk din hux se tibqa' l-istess issa li jiffettwu l-iskejjel u għaliex jekk ġara darba l-bowl tal-plastik pereżempju tista' tinħasel wara li tintuża fl-iskola. Grazzi. Mela, fuq fid-djar tal-anzjani aħna qegħdin għandna sitwazzjoni fejn aħna kellna f'Kaza San Paolo kellna żewġ każijiet, Kaza Antonja kellna 30 residenti pożittiv u 6 staff u f'San Giuseppe kellna 97 residents u 23 staff. U hemmhekk aħna il-kliniċi qegħdin imorru jaraw il dawn il-pazjenti biex jaraw ukoll il-qagħda klinika tagħhom. Dawk li propju ikollhom bżonn li jieħdu kura fl-isptar tagħna aħna wkoll qegħdin noħduhom l-isptar biex nkun nistgħu nikkurawhom ukoll u bħalissa minn dawn il-każijiet li semmejt li qegħdin fl-isptar għandna propja 8 persuni li ġew minn dawn il-homes. Fuq disposable ftakru li aħna kemm fl-iskejjel u anke postijiet oħrajn rridu naraw li kemm jista' jkun dak il-posti l-affarijiet li jkunu qegħdin jittieħdu kemm fl-iskola u anke f'postijiet oħrajn, importanti li dawn jekk jintużaw minn persuna waħda, importanti li ma jkunux qegħdin jintmessu minn persuni oħrajn. Infatti anke fir-rekomandazzjonijiet tagħna, anke speċjalment ma' tfal iż-żgħar għax nafu li ħafna drabi dawn ukoll ġieli anke jixxerjaw il-lunch bejniethom, qegħdin ukoll nagħtu parir lill-Ministeru tal-Edukazzjoni u anke lit-teachers biex kemm jista' jkun nagħlmu tfal li huwa importanti li huma ma jaqsmux ma' xulxin oġġetti tagħhom. Ħalli bekk inti dejjem tnaqqas iċ-chances li inti tkun tista' propju titrasmetti minn persuna għall-oħra. Claudio, mill-Orizzont, forsi minn daw il-każ ġodda, minn daw 39 każ, tgħidilna kif qed tagħmilna breakdown fuqhom bil-speċi kemm hemm minnhom id-djar tal-anzjani, eċetera, u jekk taqbilx li dawk li jkunu pożittivi f'dawn id-djar tal-anzjani kif qed ngħidu, jinħarġu għandhom x'inħarġu minn hemm biex jiġi evitat aktar kuntatt ma' residenti oħrajn u staff. Thank you ħafna. Minn dawn it-39 li bħalissa ħafna minnhom għadna qegħdin naħdmuhom, però mill rajna sa issa kellna 5 minnhom milli kienu minn residenzi li kellek kemm minnhom kienu residenti kif ukoll minnhom kien hemm staff. Li hemmhekk huwa sinjal tajjeb li għamilna ħafna testijiet il-bieraħ ukoll f'dawn ir-residenzi u minn dawn ħarġu 5 każijiet biss li huma pożittivi. Meta tibda tara dax-xejra, tibda tara li hemmhekk jibda jkun hemm il-kontroll li tkun qed dejjem tillimita. Però għadu kmieni biex ngħidu eżatti x'ikun qed jiġri huwa importanti li nkomplu insegwu is-sitwazzjoni f'dawn l-djar tal-anzjani. Bħalmet, il-miżuri qed jittieħdu fid-djar tal-anzjani huma bbażati fuq infection control. Wara sri tajjeb Prof Skawċi li mkarter għal Television Malta. Xtaqt nibda billi nistaqsik issa li għaddew ftit ta' xhur, 6 xhur preċiżament bil-pandemija għandna ħażna ta' informazzjoni sew fuq każijiet li ġew recorded. Kemm kien hemm s'issa tfal bejn 16-il sena? U x'qed naraw kemm qed iddum medja rikupru ta' persuna taħt 16-il sena biex jifieq mill-virus. U fl-istess waqt forsi tgħidilna jekk ġejtux mitluba għal konsultazzjoni dwar ukoll mill-awtoritajiet relatati dwar il-ftuħ ta' dottrina issa f'dawn ix-xhur li ġejjin. Grazzi ħafna. Mela, fuq tfal kien numru li kien numru żgħir inqas minn 5% li rajna li huwa simili ħafna wkoll ma' dak li kien qed jiġri wkoll barra minn Malta, ġifieri simili ħafna. Fit-tfal hija sitwazzjoni differenti li informazzjoni li hemm s'issa anke internazzjonalment nafu li ħafna drabi fejn ikun hemm tifqijat it-tfal ukoll jiġu affettwati, però
milli nafu sakemm it-tfal ma jkunux ikollhom problemi huma kroniċi li jpoġġuhom vulnerabilità, ħafna drabi it-tfal ikunu ma jkollhomx l-ebda komplikazzjonijiet. U però din l-evidenzja hija bbażata fuq informazzjoni li sa issa għandna għax bħalmet in-numru ta' tfal li kienu affettwati huwa żgħir. Però importanti ħafna li issa wkoll li nibdew noqorbu lejn l-istaġun fejn iżjed jibdew jidħlu iktar viruses, hemmhekk nafu li ħafna drabi tfal ikunu qegħdin ibatu b'diversi irjaħat. U propju wkoll qegħdin naħdmu anke ma' tobba li jaħdmu fil-komunità biex naraw x'inhu l-aħjar mezz li aħna nkun nistgħu nieħdu ħsieb il-sitwazzjoni fejn inti għandek tfal li issa jibda jkollhom ukoll sintomi li jista' jkunu kemm COVID, kemm influenza, manka ukoll viruses oħrajn. Professor Tajeb, Professor Gawci, kollha tsoppardi minn Malta Today. L-ewwel mistoqsija tiegħi hija x'mar tant ħażin fid-djar tax-xjuħ, speċjalment fis-St. Joseph Home. Kienet kwestjoni li l-ħaddiema ma bdewx ir-regulation jew forsi viżitaturi ma bdewx ir-regulation. Til-mistoqsija b'dawn in-numri li kellna dil-ġimgħa. Dil-ġimgħa kellna rekord ta' każijiet ġodda. L-opinjoni tiegħek x'inhi l-iskejjel għandhom jinfetħu issa fit-30 ta' Settembru jew għandna nistennew ġimagħtejn sakemm jerġgħu jinfetħu dawn l-iskejjel. U inti stess illum qed li erġajna bdejna nitilgħu fil-każijiet. Il-gvern qiegħed jikkunsidra miżuri aktar drastiċi fil-pajjiż sabiex inaqqas l-imxija tal-COVID-19? Grazzi. Fuq id-djar tal-anzjani, se nitlu speċifikament fuq dar infusa, però bħala termini prinċipji bażiċi, ftakru li d-djar tal-anzjani huwa id-dar tagħhom. Jiġifieri kif aħna nkunu qegħdin id-dar tagħna, hemm dik iċ-ċertu mobilità fil-post ukoll fejn inti għandek djar tal-anzjani li huma tajbin u jimxu, dawn ikunu qegħdin jiltaqgħu ma' xulxin regolarment. Allura jekk inti għandek persuna waħda li din ġiet affettwata mir-residenti, jekk dan ma nqabadx mill-ewwel, hemmhekk ikun qed jiltaqa' ma' ħafna anzjani oħrajn. Dawn la darba jkunu fi stat ta' saħħa tajjeb, ikunu għaddejjin bil-attività tagħhom ta' kuljum, u allura hemmhekk iċ-ċansis huwa li jekk hemm persuna minnhom li huwa pożittiv ikun faċilment ikun jgħaddija lil residenti oħra. U allura hemmhekk inti ħajkollok firxa li hija qawwija. Dak propju waħda mill-affarijiet li tiġri meta ikun hemm propju firxa fil-residenzi. Aħna mill-ewwel konna ħadna wkoll il-miżuri biex aħna nevitaw li ndaħlu il-virus minn barra fosthom huwa li konna tlabna li f'kull home in-nies il-viżitaturi jaraw l-anzjani raba tagħhom wara il-perspex biex ma jkunx hemm nies viżitaturi jidħlu propju fid-djar. U allura hemmhekk dik naqqasna wkoll ir-riskju. Li kien baqa' huwa li nħarsu lejn il-carers u dina minnija billi aħna rajna li jieħdu l-infection control measures bejnietom kemm huwa importanti ħafna u anke li jsir lit-testjar. Il-punti prinċipali huma ta' infection control li tevita li tdaħħal il-virus ġa dawn id-djar u li fejn issib anka mill-ewwel każ mill-ewwel jittieħdu l-miżuri adekwati kemm min-naħa ta' saħħa pubblika u anka l-kura klinika tagħhom. Fuq l-iskejl diġà tkellemna li kemm huwa importanti li jiġu segwiti dawn il-protokolli u li huma bbażati fuq linji gwida u li anka kemm huwa importanti li aħna nkomplu naqsu ir-rata ta' trasmissjoni fil-komunità ħalli dejjem inti tkun tista' tnaqqas dak l-impatt li jista' jkun hemm filwaqt li niftakru wkoll li t-tfal ukoll huwa importanti li huma jkollhom it-tagħlim ukoll. Fuq l-after school li tfal imorru ħafna postijiet oħrajn kemm forsi private lessons, kemm ukoll dance lessons, affarijiet ta' arti u anka l-reliġjon, lezzjoni ta' reliġjon, nafu li dat tfal ħajkunu qegħdin postijiet oħra. Importanti ħafna li hemmhekk ukoll jittieħdu l-miżuri meħtieġa u kemm nistgħu dejjem nżommu tfal f'bubbles ħalli kemm jista' jkun ma jkollhomx ħin twil flimkien ma' diversi tfal oħra. Għaliex bekk dejjem tnaqqas iċ-chances li inti kollok xi ħadd pożittiv u jista' jiltaqa' ma' ħafna tfal u nies oħrajn.
Proskauci Claire Caruana from Times of Malta. When you showed us the clusters cases, it was clear that the family cluster is a big one and it seems to be a headache because every week we seem to be getting more and more. Now you've said already that implementing rules that are seen abroad, where you limit the number of people that can interact in a household, is a bit difficult in Malta. But clearly the numbers are increasing in the family unit. What are you looking at in the future to try and limit this problem and to ensure that we don't have a spread when it comes to family gatherings and that sort of small private events? Thank you. Importanti, ħafna, bħalma qegħdin naraw dawn il-family clusters li huma komuni, nafu wkoll il-kultura Maltija. Il-kultura Maltija li fejn inti speċjalment fis-sajf ħafna familji jiltaqgħu ma' xulxin. Allura dik kienet waħda mill-affarijiet li aħna rajna li kien hemm iktar firxa għaliex ħafna minn dawn il-family clusters kienu fil-familja tal-household li s-soltu jgħixu fl-imkien. Imma mbagħad kellna wkoll fejn inti għandek nies li jkunu qegħdin jiltaqgħu pereżempju f'xi ikla ma' xulxin, jew inkella ħarġu barra għamlu barbecue ma' xulxin. Dawn huma kollha dawn il-clusters tal-familji li qiegħed ikollna. Hawnhekk rridu naħdmu fuq edukazzjoni u responsabilità li aħna għaddejjin bil-kampanji tagħna fuq social media, fuq mezzi oħrajn, u anka blajnuna ta'kom bħala ġurnalisti li kemm huwa importanti li aħna nevitaw kemm nistgħu kuntatti f'gruppi kbar. Jekk inti inaqqat flimkien bħala familja, jekk huwa il-kuġin tiegħek jew inkella it-tjujo tiegħek, tajjeb, dan mhux se jaraf għaliex il-virus mhux se jaraf għaliex huwiex relative jew le. Huwa persuna oħra li s-soltu inti ma jkollokx kuntatt miegħu. U allura kemm nistgħu nevitaw dawn il-gatherings ma' xulxin iżjed għandna ċans nikkontrollawha u jekk aħna niltaqgħu ejja nużaw il-mezzi ta' prevenzjoni li diġà nafu bihom. Now, dak kienu il-mistoqsijiet li kellna min-naħa tal-ġurnalisti, nirringrazzjakom, nixtieq nirringrazzja l-pubbliku li jkun qed segwi dawn il-bulettini biex aħna nafżawkom x'inhuwa l-sitwazzjoni u anke biex intom ukoll tkomplu tieħdu dak il-miżuri ta' prevenzjoni li aħna dejjem qegħdin nappellaw għalihom. Infakkarkom ukoll fil-app li aħna propju lonċjajna illum biex aħna nkomplu nsaħħu il-contact tracing biex nkomplu nsaħħu iktar l-identifikazzjoni tan-nies li jistgħu jkunu pożittivi u dejjem nagħmlu containment tas-sitwazzjoni. Grazzi u nsellmilkom.